Il-mandat ta' inibizzjoni li sar mill-Union tal-Bdoti l-Alpa kontra l-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta dwar it-tkeċċija ta' 69 pilota se jibda jinstema' it-2-15 ta' Ġunju. Il-Kumitat Eżekuttiv tal-Alpa ħadem qatih matul il-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd biex il-mandat jitressaq b'urġenza. Il-mandat kien ippreżentat fil-qorti mill-avukat Andre Portelli u firmat mill-kaptan Dominika Zoppardi. Għal da stanza kemm jinħareġ avviż ieħor, il-kumpanija kellha tissospendi it-tkeċċija tal-ħaddiema minħabba li jissem kawża pendenti fil-prim awla tal-Qorti Ċivili li għandha tinstema' quddiem l-imħallef Tony Abela. Fi sqarrija l-Alpa kienet sqarret li tinsab imnikta bin-nuqqas ta' fiduċja murija mill-amministrazzjoni tal-kumpanija kif ukoll bil-manuvri li saru mill-Air Malta, manuvri maħsuba biex issir pressjoni fuq l-operat tal-Kumitat Eżekuttiv. L-Assoċjazzjoni tal-Bdoti qalet li qed qisha bħala stramba id-deċiżjoni li jiġi terminat l-impjieg ta' 69 pilota. Min informazzjoni li għandu Net News jirriżulta li l-Alpa se tiġġieled il-każ tagħha fost affarijiet oħrajn dwar il-ftehim li kien sar mal-eks Ministru Konrad Mizzi u li dan baqalu aktar minn sentejn biex jiskadi. Konrad Mizzi kien iffirma ftehim mal-piloti li mhux biss jiggarantilhom l-impjieg tagħhom iżda is-salarju sħiħ, ftehim li kien sar fl-2018.